Il-budget tas-sena d-dieħla se jaħseb għal żieda qawwija ta' mediċini ġodda li se jingħataw b'xejn wara li se jkunu inklużi fil-formularju tal-Gvern. Fost dawn hemm il-mediċini għal dawk li jibatu mill-isklerożi multipla u t-titqiba tal-Human Papilloma Virus li se tingħata lis-subien kollha li twildu fis-sena 2000 u wara. Fl-istess waqt il-faxxa qusa ta' persuni se jibbenefikaw minn mediċini li jitrattaw il-kundizzjoni ta' diabete u tal-osteoporosi, fil-waqt li se jingħataw chemotherapy pumps li l-pazjent jista' juża mill-kumdita ta' daru, jekk u kif preskritt mill-konsulent kuranti. Tħabbar ukoll li se jitwaqqaf fond ieħor sabiex każijiet urġenti ta' pazjenti b'suspett jew dijanjosi ta' kanċer jingħataw it-trattament meħtieġ sal-perjodu ta' 12-il ġimgħa hekk kif stabilit. Persuni li għaddejjin minn interventi li jinvolvu d-donazzjoni ta' gameti minn terzi se jibdew jibbenefikaw mill-mediċini stimolanti li huma komplementari ma' servizzi offruti mill-Assisted Reproductive Technology Clinic. Fil-waqt li l-formularju tal-Gvern se jiġi aġġornat ukoll biex jinkludi numru minn dawn il-mediċini bla ħlas. Il-Ministru tal-Finanzi Clyde Caruana stqar li se tikber ukoll il-faxxa ta' nies li se jibbenefikaw minn mediċini li jitrattaw il-kundizzjonijiet tad-diabete u l-osteoporosi. Il-budget tas-sena d-dieħla jipprovdi wkoll għal żieda ta' iżjed servizzi tas-saħħa. Notevoli fost l-oħrajn hija l-introduzzjoni ta' kliniċi tal-onkoloġija fil-livell tal-kura primarja, l-introduzzjoni ta' ċentru tad-diabete fiċ-ċentru tas-saħħa ta' Ħalqormi, l-introduzzjoni ta' GU Clinics fil-komunità kif ukoll kliniċi għal tobba tal-familja bl-appuntament fiċ-ċentri tas-saħħa. Tabar ukoll is-sena d-dieħla se jiġu estiżi s-servizzi provduti mill-Arts Clinic għal dawk li jixtiequ it-tieni wilt, filwaqt li se jiġi offrut il-pre-implantation genetic testing skont ma jipprovdi il-protokoll tal-Awtorità għal protezzjoni tal-embrijuni. Barra minn hekk se jkunu ċentralizzati s-servizzi li bħalissa qed jingħataw fis-CDAU u CYPS u dan bit-twaqqif ta' ċentru state of the art ġdid u ewlieni sabiex is-servizz ikun ikkonsolidat u integrat skont il-tiġijiet tat-tfal. Se jsiru wkoll investimenti fl-infrastruttura tad-Dipartiment tal-Inċidenti u l-Emerġenza u Dipartiment tal-Medical Imaging, kif ukoll it-Tielek Cardiac Catheterization Suite. Il-Ministru tal-Finanzi ħabbar ukoll li se jiġi introdotti ċentru terapeutiku għal min għandu dijanjosi doppja ta' nuqqas ta' saħħa mentali u mġiba vizzjuża. Se titnieda wkoll akkademja l-irkupju u l-benesseri sabiex utenti tas-servizz, carers u professjonisti jiksbu l-edukazzjoni meħtieġa dwar kif għandha titnaqqas l-istigma, jikber l-arfien f'dan il-qasam u jittieħdu l-aħjar inizjattivi preventivi.